Relax, għawadna. Ingilterra wieħed, Franza tnejn. Jew inkella nistgħu nsejħu l-konfront tal-lejla Olivier Giroud 3, Antonello Abela xejn għaliex wara illi skurja l-gol deċiżiv fid-derbi ta' frar li għadda li bih l-Inter kważi tilfu l-lig. Tista' tgħid. Wara niskurja l-gol deċiżiv fid-derbi ta' Ottubru li għadda, il-Malti jgħid li fuq 3 toqgħod il-Borma u dak li bżajt jien seħħ illi l-Ingilterra kienet se tiġi eliminata b'gowl skurjat minn Olivier Giroud, l-attakkant ta' Milan illi raġa sab ix-xibka u għal darb'oħra batni nippakja l-baga li din id-darba mit-tazza tad-dinja biss nkun onest magħkom għadni ma nistax nifhem kif falla dak il-penalty Harry Kane. Fil-fatt kont qed nara l-logħba ma' xi ħbieb tiegħi u apparti li għamilna nisbaħ 3-4-5 minuti bla kliem. Speċi mill-ewwel għedna Roberto Baggio fl-94 u fil-fatt ukoll qed nara il-kumment ta' Raymond Mifsud naħseb illi l-unika nies illi veru jistgħu jkellmun il-lejla appuntu huma nies bħal Raymond Mifsud li jżommu mal-Milan illi ovvjament raw li l-idolu tagħhom jerġa' iwaħħalli ċinku u jurin il-bib ta' barra, jiġifieri kummenti bħal dak ta' Raymond naċċettawh, kummenti fuq il-logħba nistgħu nitkellmuhom ukoll, min issa naċċetta kummenti vojtaw bla sens minn supporter soħra ma jiġifieri volder illum l-unika li jistgħu jgħidulni huma l-Milanisti biex inkunu ċari u se jkollhom raġun għax imbagħad li tagħhom. Bil-bija fuq il-logħba nista' ngħid li kienet logħba ta' drom. Nista' ngħid li kienet logħba ta' drom. Illa nix fit-tieni taqsima mbagħad bdejna nafsu Loris ġab ġis-sejfs tajbin ukoll imma bejn il-ballu li tlifna ta' Kane, bejn arbitraġġ xokkanti, kombinazzjoni fejn tħlu l-Ingliżi arbitraġġ ieħor xokkanti, il-logħba marret kif marret. Jiġifieri għax issa ejja ngħidu kollox. Theo Hernandez naħseb li kellu mqar jiġimuri karta safra fuq dak il-penalty li mbagħad kien bat fl-orbita biex nkunu qedna kollox. Fl-ewwel taqsima kien hemm free kick li ma natax imma il-VAR ma kelli ebda ġurisdizzjoni fuq u għalkemm naħseb li seta' taw kien hemm naħseb xi żewġ episodji oħra fejn il-Brażiljan Sampaio naħseb illi kellu jieħu deċiżjoni oħra biss marret inneħħi l-mertu b'ebda mod lil Franza illi fil-ferma tiegħi mill-ewwel battuti ta' tazza tad-dinja meta kulħadd kien qed jgħajjad Arġentina jew Brażil jiena mill-ewwel qed illi Franza għandhom tim li kapaċi jżommu t-tazza tad-dinja u għadni nemmen illi Franza jistgħu jerġgħu jżommu t-tazza tad-dinja Pariġi, ġifieri kif jgħidu t-Taljani onore għaj Franċeżi u good luck għall-kumplament tal-kompetizzjoni. Issa rigward l-Ingilterra se jiġri Southgate in, Southgate out, domanda naħseb illi Southgate in by default, u qed ngħid Southgate in by default il għaliex fil-Euro fil-ferma tiegħi f'dit-tazza tad-dinja mhux li xorta tant id-domandi fuqu, il-problema hija illi m'hemmx alternattivi validi illi jistgħu jieħdu post Southgate anke meta tqis illi f'Marzu jibdew il-qualifiers għall-Euro 2024 li l-Ingilterra nippretendi bir-rispett kollu lejn kulħadd li għandha tgħaddi għal-jom hekk mhux tirbaħ il-grupp. Naħseb li m'hemm żmien biżżejjed biex jinbidel il-coach fil-ferma tiegħi. Jiġifieri jekk il-kuntratt ta' Southgate jiskadi wara Euro 24
Southgate jibqa' hemm, u mbagħad naraw ser jiġri fil-Euro, però missemmit ukoll l-alternattiva Pochettino m'iniex daqshekk komdu b'dik l-alternattiva. Bilħaq Tchouaméni gowl ieħor mill-isbaħ li rajna f'dittazza tad-dinja, gowl sabiħ ħafna, Pickford ma seta' jagħmel xejn fuq il-ballun ta' Tchouaméni, jiġifieri m'hemmx tagħmel. Il-penalty tal-1-1 li skurja ironikament kien penalty moti eċċezzjonali wkoll. Voldi naħseb kollox ma kollox kienet logħba ta' draw, biss bħalma dejjem ngħidu il-futbol huwa magħmul bl-episodji. Aħna meta ġiena ċans ma skurjajniex, Franza meta ġu ċansijiet skurjaw, u għalhekk ukoll fil-title ta' dan il-video ktibt Olivier Giroud 3, Antonello Bela xejn. Għaliex il-fatti hekk juru. Glenn Bela, coach imbarazz, jien onestament ma nafsa naqbad ngħid fuq il-coach, però Glenn ma nafx forsi kontx qed tisma' dak li kont qed ngħid ftit ta' sekondi ilu konfermat by default il għaliex mhux qed nara xi alternattivi validi illi jistgħu jieħdu post Southgate. Semmew Eddie Howe, Graham Potter qed jiġu nifras imma still it's too green għalihom. Wayne McCallef ukoll qed naraw il-ħabib tagħna Wayne McCallef jifraħ għall-plejer tat-tim tiegħu Milan ċoe ġieru bil-ħaq. Wayne McCallef għada fit-8 jirritorna fil-programm Zona Mondjali illi se jkun l-ewwel minn żewġ programmi illi ser ikollna għada. Issa fuq hekk nkellimkom lejla aħħar ukoll ħalli wkoll naraw naqax messaġġi nistgħu nirċievu għal min irid jiddiskuti l-logħba ovvjament. Glenn Bela konna ħafna ħjar bla sistema ta' futbol, il-finishing fija kwis going forward. Glenn, ma nafx kien qed ħansaqsi domanda lilek issa. Il-min tpoġġi coach? Għax, all right, coach imbarazz, Southgate out, ma qed tara alternattiva int għaliex jien personali m'iniex qed nara alternattivi għall-futur tal-Ingilterra. Għalhekk qed ngħid Southgate in by default. Jose Mourinho, Gian Mattia Svella, Mourinho naħseb impossibbli biex jitlaq Ruma. Mhux qed nara l-Mourinho jitlaq Ruma, volli għalkemm jiena l-Jose nixtieq, fimni. Jose jibqa' Jose għalla kollu li jagħmel mal-Inter u l-pjaċir li tani fis-sentejn li jagħmel mal-Inter mhux qed nara jitlaq Ruma għalissa. Jiġifieri Dejt il-tabon il-kollega l-oħor tagħna, Tuchel is-semma jidhirli. Coach Ġermaniż fit-tmun tal-Ingilterra. Ma nafx fuq Tuchel possibbli jekk Tuchel interessat, possibbli ma nafx. Xorta mux qed ikkonvinċini, ma nistax nimmaġina li l-Tuchel bħala manager tal-Ingilterra, kloma Amerikat, Pochettino xaf il-kampjonat Ingliż. Radijiet bħal Talksport li qed isemmu bħala l-iktar suċċessu inkredibbli. Mentalità Pochettino huwa coach li se jwaslek imma mhux se jirebħek. L-Ingilterra għandha bżonn coach li jirebħek. Van Gaal jidher li ser jirtira mill-kariga ta' coach. Michael Voldiri għalkemm joġobni ma naħsibx li ser jkun l-alternattiva għal Southgate, alternattiva eventwali nerġa' ngħid.
again, Southgate by default għax m'hemmx alternattivi. Jiġifieri, Glenn Bilokka kumment naħseb li jaqa' fil-kategorija tal-bla sens. Insomma, m'hemmx tagħmel. L-Ingilterra, having said that, jiena kont qed imbassar li ħanaslu sal-kwarti tal-finali, ma ovvjament ġara li ġara. Mela, jiena nistess naqaf hawnhekk, importanti illi dan il-video niftutuh ikun fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant ukoll tinsewx tidħlu hemm u tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin noħorġu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube. Għada kont qed ngħidilkom ser ikollna żewġ programmi. Fit-8 jibda Wayne McCallef bil-programm tat-Tazza tad-Dinja Żona Mondjali fejn hemmhekk ukoll ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn din il-ġimgħa tal-għobiet illi kellna. Kif jispiċċa Wayne waqfa żgħira u se nerġa' nidħol jiena għal Q&A session fejn ser nitkellmu fuq diversi temi, nistgħu nerġgħu naqbdu l-argument tat-Tazza tad-Dinja, ser nitkellmu żgur fuq il-ġimgħa memorabbli illi l-partitarji interisti kellna bil-mawra tal-Intera u Malta. Forsi naqbad ftit fuq id-darz ukoll għaliex issemmi l-kampjonati mondjali ġejjin, avviżi oħra relatati ma' din il-paġna li llum għalqet ukoll 5 snin minn mindu bdiet tiffunzjona u hawnhekk ippermettuli ngħid grazzi lilkom il-segwu din il-paġna u lkom issegwu din il-paġna għal dawn il-5 snin, grazzi wkoll lit-tim ta' kollaboraturi li jgħini fl-opera ta' dil-paġna, grazzi l-sponsors ukoll tagħna. Insomma, fuq hekk fuq diversi affarijiet oħra ħanitkellmu għada fid-9. Mela, nerġa' nfakkarkom, għada fit-8 Wayne McCallef bil-programm Żona Mondjali, għada fid-9 Q&A session miegħi fejn ser nitkellmu fuq diversi temi. Mill-bqija għalissa jiena ser naqaf hawnhekk, lejl it-tajjeb u ħsieb.